Meta l-ħamis filgħodu kienet jippreżenta r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa dwar id-drittijiet tal-persuni lesbjani, gay, bisesswali u transessuali fl-Ewropa, il-Kummissarju tal-istess Kunsill responsabbli mid-drittijiet umani, Thomas Hammarberg, qal li l-Unjoni Ewropea qed tfalli fil-protezzjoni tad-drittijiet ta' dawn il-persuni. Ir-rapport jagħmel analiżi dettaljata ta' x'inhi s-sitwazzjoni fil-pajjiżi membri tal-Kunsill tal-Ewropa fosthom Malta. Dwar is-sistemi edukattivi huwa qal li f'numru ta' pajjiżi Ewropej fosthom Malta l-iskejjel jew ma jipprovdux informazzjoni dwar l-omosessualità jew jipprovdu informazzjoni żbilanċjata u skorretta. Jitqal li l-kodba fl-iskejjel jipprovdu informazzjoni li ma tirriflettix il-pożizzjoni tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa dwar l-omosessualità. Ir-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa jgħid ukoll illi fi 3 pajjiżi partikolari fosthom f'Malta, it-tagħlim fl-iskejjel huwa immirat biex jgħaddi l-messaġġ li relazzjoni matrimonjali jew sesswali hija riservata biss għal bejn mara u raġel. L-istess rapport isemmi kif minkejja li fl-2002 qorti fl-Ingilterra kienet sabet li dritt ta' żwieġ għandu jkun estis għal persuni transessuali, ċerti persuni transessuali f'pajjiżi tal-Kunsill tal-Ewropa għadhom qed isibu diffikultajiet f'dan ir-rigward. Biex jikkonferma dan bħala eżempju, il-Kunsill tal-Ewropa jagħti d-dettalji ta' dak li qed tgħaddi minnu f'Malta ġewwa Nkassar. Malta tissemma wkoll bħala wieħed mill-pajjiżi fl-Ewropa li ma tagħti l-ebda għarfien legali lil koppji tal-istess sess illi jkunu f'relazzjoni. 7 stati jagħtu għarfien li żwieġ bejn koppji tal-istess sess waqt li 13 il-pajjiż jagħtu għarfien lill arranġamenti legali bejn koppji tal-istess sess. Jirriżulta wkoll li Malta flimkien mal-Polonja huma biss 7% li jaqblu mal-adozzjoni ta' tfal minn koppja tal-istess sess, waqt li fl-Olanda dan in-numru jitlaq għal 70%. Ir-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa jgħid ukoll li f'6 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fosthom Malta ma hemmx korp formali li jindirizza diskriminazzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali. Għalkemm jiġi rimarkati li f'pajjiżna bħalissa qed isir rapport dwar id-diskriminazzjoni kontra persuni lesbjani, gay, bisesswali u transessuali. Skont l-istess rapport, Malta neħħiet l-omosessualità minn reat kriminali qabel 25 pajjiż membru tal-Kunsill tal-Ewropa. F'Malta dan il-pass ittieħed fl-1973.